Il-vaċċin huwa importanti fil-ġlieda kontra l-COVID-19, dan saħħu l-Prim Ministru Robert Abela waqt summit virtwali tal-Kunsill Ewropew li sar matul il-jum tal-ħamis. Il-Prim Ministru Robert Abela saħaq fuq il-bżonn li jitħaffef fil-proċess tal-produzzjoni u fid-distribuzzjoni tal-vaċċin sabiex aktar nies jitlaqmu. Dr. Abela spjega li b'aktar nies imlaqma ikunu jistgħu jitħaddmu mekkaniżmi bħal ċertifikat ta' vaċċinazzjoni sabiex tkun tista' terġa' taqbad it-triq lejn normalità f'dak li għandu x'jaqsam ma' safar b'mod sigur. Dwar dan is-suġġett, il-mexxej Ewropej ma bdewx jaqblu kif għandhom jitqasmu 10 miljun doża ta' vaċċin żejda, tant li issa dan il-proċess tħalla f'idej rappreżentanti permanenti tal-Istati Membri. Dan is-suġġett kien diskuss hekk kif il-Kanċillier Awstrijak kien il-menta li Malta tirċievi żdoż tal-vaċċin fejn tbagħat ittra lill-President tal-Kummissjoni Ewropea. Rapporti fil-midja internazzjonali qalu li l-Kanċillier Awstrijak il-menta li pajjiżu għandu jirċievi żjed dożi tal-vaċċin iżda ċifri tal-Kummissjoni Ewropea juru li dan il-pajjiż ħa numru konsiderevoli ta' dożi tal-vaċċin għal COVID-19. Intant waqt konferenza l-aħbarijiet wara s-summit tal-Kunsill Ewropew, il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen qalet li l-kumpanija AstraZeneca trid tonora l-weda tagħha u tibgħat il-kunsinji li qalet li se tibgħat lill-Unjoni Ewropea qabel ma tesporta dożi x'imkien ieħor. Il-mexxej Ewropej tkellmu wkoll dwar is-suq waħdieni li fi kliem il-Prim Ministru Malti huwa ċ-ċavetta tal-kompetittività ta' pajjiżna. Hawnhekk Dr. Abela saħaq fuq il-ħtieġa ta' investiment fil-qasam diġitali. Fuq l-aġenda ta' dan is-summit kien hemm ukoll il-Lvant tal-Mediterran fejn hawn il-Prim Ministru rikonoxxa l-iżviluppi pożittivi li ġraw fit-Turkija fejn innota l-importanza tad-dialogu kontinwu u strutturat ma' dawn l-imsieħba. Dr. Abela innota b'dispjaċir l-irtirar tat-Turkija mill-Konvenzjoni ta' Istanbul hekk kif l-Unjoni Ewropea iffirmat din il-konvenzjoni waqt il-Presidenza Maltija tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. Intant waqt l-istess summit waqt skambju pożittiv mal-President tal-Istati Uniti Joe Biden, il-mexxej Ewropej iddiskutaw it-tiġdid ta' relazzjonijiet mal-Istati Uniti. Iż-żewġ naħat kellmu dwar il-ħidma kontra t-tibdil fil-klima u t-tisħiħ ta' relazzjonijiet kummerċjali. Id-diskussjoni waqt is-summit taż-żona Ewro iffukat fuq l-irwol tal-Ewro fuq livell mondjali. Bil-pożizzjoni ta' Malta kienet dwar l-importanza l-ekonomija l-ħadra u l-oqsma diġitali biex l-Ewro ssir aktar kompetittiva.